Insibu numru 8. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju ħażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw il-5 ħadd tar-Randan. Qegħdin noqolbu lejn lejt il-Kbir. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għall-erbieħ ta' Ġuża u Wiġi Żammejt u Mario Gawċi. Int li tiftaħ dirajk lil midin bejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li wrina ibnek meta kien moti għal mewt għalina. Uriju Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profet Eżekjer. Hekk qalli Sidi l-Mulej. Ara, jien niftaħ l-qoqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jien il-Mulej meta niftaħ l-qoqbra tagħkom u ntellakom mill-qoqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jien inqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom fartkom u tkunu tafu li jien il-Mulej. Hekk qed u hekk nagħmel. Oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej irroddu ħar lil Alla. Anzi il-Mulej hemm it-tjieba. Anzi il-Mulej hemm it-tjieba. Min iħlar tinsejjaħlek Mulej. Isma' Sidi il-leħen tiegħi. Ħajkunu id-dnejk miftuħa. Jienu nitolbok bil-ħnina. Anzi l-Mulej hemm it-tjieba. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ Mulej, Sidi min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk iqumuk fil-biża' tiegħek. Anti l-Mulej hemm it-tjieba. Jien lill-Mulej nistenna, ruħi f'kemmtu tittama. Tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assis is-sebħ. Anti l-Mulej hemm it-tjieba. Jistenna Iżrael il-Mulej għax inti l-Mulej hemm it-tjieba. U l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdi lill-Iżrael minn ħtijietu kollha. Anti l-Mulej hemm it-tjieba. Tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawlo Apostoli Rumani. Ħuti.
Dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lill-Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jgħammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet jaqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Il-kelma tal-Mulej. Jienu l-qawmien u l-ħajja jgħid il-Mulej. Kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieħed marit, Lażru minn Betanja, ir-raħal ta' Marija u oħta Marta. Marija kienet dik li dirket il-Mulej b'żejt fuq u xxuttatlu riġlejh b'xuxita. U Lażru il-marit kien huwa. Iż-żewġ nisa bagħtu jgħidu lil Ġesu, Mulej, ara ħabibek marit. Meta sema l-aħbar Ġesu qal din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija l-glorja ta' Alla biex bija tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lill-oħta u lil Lażru. Meta sema li dan marad, baqa' jumejn oħra fejn kien u mbagħad qal lid-dixxiepli: ejjew nerġgħu immorru l-Ludija. Qalulu d-dixxiepli: Rabbi, illum għadhom kemm kienu qegħdin ifittxu li ħaġruk. U int riġa sejjer hemm? Weġibhom Ġesu: mhux tax-il sija fija l-ġurnata sakemm wieħed jimxi binar ma jitfixkilx għax ikun qiegħed jara d-dawl ta' din id-dinja. Imma jekk jimxi bil-lejl jitfixkel għax ma jkollux dawl. Qalilhom hekk u mbagħad is-sokta jgħidilhom: ħabibna Lażru rieqed, iżda ħammur minn qajmu. Qalulu d-dixxiepli: Mulej, jekk kienu rieqed jiġifieri se jfieq. Iżda Ġesu kien tkellem mill-mewt tiegħu u ħaduha li kien qalilhom fuq l-irqat ta' meta wieħed ikun binas. Imbagħad qalilhom ċaru tont: Lażru miet. U jiena nifraħ minħabba fikom li ma kontx hemm ħalli temnu. Iżda ejjew immorru saħdejh. Tumas imlaqqa mit-tewmi qal lil sħabu d-dixxiepli: immorru aħna wkoll ħammutu miegħu. Meta wasal Ġesu sab li Lażru kien ġa ilu 4 ijiem fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm, xi 15-il stadju lil hemm minnha. Ħafna lud kienu ġew għand Marta u Marija biex ifalġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu: Mulej, kieku kont hawn, ħija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha: ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta: jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu: jiena hu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija wkoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Weġbitu: iva Mulej, jiena nemmen li inti l-Messija, l-Iben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja.
Kif qalet dan marret issejjaħ lill-uħt ta' Marija u minn taħt l-sin qaltilha li mallem hawn u qiegħed isejjaħlek. Dik malli semeta qamet minnu fih u marret ħdejh. Ġesu kien għadu ma daħalx fir-raħal, imma baqa' fejn kienet ġiet tiltaqa' miegħu Marta. Il-Lut li kienu id-dar ma' Marija biex ifarġuha, kif rawat malajr u toħroġ marru warajja, għax sħajluha sejra fuq il-qabar biex toqgħod tibki hemm. Meta Marija waslet fejn kien Ġesu u ratu, inxteħtet f'riġlejh tgħidlu: Mulej kieku kont hawn ħija ma kienx imut. Ġesu kif ra lilha tibki u l-Lut li ġew magħha jibku wkoll, ħasruhom anqal u tħawwat ħafna. Fejn qedtuh saqsihom, huma weġbuh: Mulej ejja wara. U Ġesu beka. Għalhekk il-Lut qalu: ara kemm kienu jħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu: ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn l-agħma jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħassruhom anqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien ar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal: neħħu l-blata. Marta uħt il-mejjed qaltlu: Mulej issa beda jrejjaħ. Ġajlu 4 tiem mejjed? Qalilha Ġesu: metlekx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu refa' għajnejh il fuq u qal: Missier, inrodlu ħajl li smajtni. Kont naf li dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemmnu li inti bagħtni. Kif qal hekk għajjad beħenoli Lażru oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ bidejh u riġlejh infaxxati u b'maqtul ma' wiċċu. Ġesu qalilhom: ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li jagħmel Ġesu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm sabiħa l-mixxa li qegħdin nagħmlu f'dan ir-randan, wasalna fil-5 ħadd. Tiftakru l-ewwel ħadd li ċċelebrajna kien it-tentazzjonijiet ta' Ġesu. U t-tentazzjonijiet tagħna. It-tieni ħaġa kien, għax insejt, it-trasfigurazzjoni tat-Tabor. Ġesu jittrasfigura ruħu biex jgħidna kif se jkun wara l-qawmien. It-tielet ħadd tar-randan x'kien? Isa, is-Sammaritana. Ġesu għandu laċċ għall-ervieħ, għandu laċċ għall-bnedmejn, għandu laċċ għalina. Ir-rabaħat nhar il-ħadd li għadda x'kien? L-agħma ta' Ġeriko, l-agħma minn twelidu, kapitlu 9 ta' San Ġwan. Dawn l-aħħat li ttieħdut tas-Sammaritana, tal-imwielet agħma, u dan il-ħadd huma l-katekeżi li kienu tal-katekumeni, ta' dawk li ħajsiru ħajtamdu fil-lejl tal-Eid. Fl-ewwel żminijiet tal-Knisja dawn it-tliet teħdut minn San Ġwan tas-Sammaritana, tal-imwielet agħma u dan tal-Lażru kienu 3 katekeżi bi preparazzjoni għall-magħmudija. Ta' dawn li kienu jitamdu kbar. Ija, ħanejt kelma fuq il-liturġija tal-lum. Ħanibda bl-ewwel lezzjoni. L-ewwel lezzjoni meħuda mill-ktieb tal-profeta Eżekiel kemm sabiħa, ħafna drabi naqrawha u suq mexxi. Il-poplu Ludi kien qiegħed fl-eżilju. Kien il-bogħod minn Ġerusalemm, disgrazzja kbira. U l-bogħod mit-Tempju. Il-Tempju kien tkisser u dal-poplu qiegħed fl-eżilju. Qalbu maqtuqa bla ebda tama. Spiċċajna. U l-profeta Eżekiel fi Alla iħabbar il dan il-poplu, il-kelma tal-profeta. Ara,
jiena niftaħ l-oqbra tagħkom poplu tiegħi u nġibkom lura f'art Iżrael. Din kelma tal-ġen kelma tal-ġen. Dal-poplu bla tama, prostrat, mejjet, il-profeta inissel fih il-ħajja, inissel fih l-ispirtu. Tibsax, terġa' lura lejn pajjiżek, taqtax qalbek, Alla ħenna għalik. Ħa nitkellmu fuq il-Vanġelu tal-lum. Għax fih ħafna tagħlim sabiħ. Ħa ngħid żewġ kelmiet. Mela, kien hemm wieħed marit tlażżu minn Betanja. Betanja kienet raħal xkejken. Raħal xkejken, il-barra minn Ġerusalem. Fil-fest il-kbar tal-Lowd kienu kun hemm ħafna nies Ġerusalem, ħafna nies. Ma kienx kun hemm fejn joqogħdu. Għax fil-fest il-kbar dawk il-Lowd li kienu joqogħdu madwar xi 10 mili jew iktar madwar Ġerusalem kienu obbligati li jmorru għall-festa. Allura fejn ħa joqogħdu dawn in-nies kollha? Allura dawn in-nies kienu joqogħdu fl-irħula madwar Ġerusalem u Betanja hija wieħed minn dawn. Fejn Ġesu kien imur jistrieħ, kien meta jitla' Ġerusalem, fejn ħa jsib joqgħod? Kien imur joqgħod għand Marta, Marija u Lażru. Il-biċċa hi li dan Lażru kien marit għalinna San Ġwan. U Marta u Marija bagħtu jgħidu l-Ġesu, għala x'qalulu? Qalulu mulej, ara ħabibek marit. Ma qalulux Lażru marit. Ħabibek. Għalfejn? Biex jinsistu fuq l-imħabba. Biex jagħmlu pressjoni fuq Ġesu isma'. Jekk kienu ħabibek, ejja fejqu. Ejja malajr. U Ġesu ma jagħmilx hekk. Ġesu sama li marejt u baqa' hemmhekk jumejn oħra. L-istess kif jagħmel lilna. Aħna nitolbu affarijiet tajbejn u Alla ma jismaniex. Din it-traġedja tagħna. Aħna nitolbu affarijiet mhux li nitla fil-lotterija mhux li ma nafx, imma affarijiet tajbejn. U Alla domdu jiskot. Alla jibqa' passiv. Għaliex imma jagħmel hekk? Jekk iħobbna. Għalhekk insistew fuq hekk Marta u Marija qalulu ħabibek. Ħabibek marit. Kif ma jismaniex? Imma ħejdin aktar il-qoddim għaliex. Imbagħad għadu hemmhekk jumejn oħra, imbagħad qallhom ejja ħammorru inqajmuh. Qallhom dan qed iseħħ għal glorja t'Alla. Mela dondu aħna naraw mod u Alla jara mod ieħor. Aħna jkollna l-pjanijiet tagħna, imma Alla jkollu pjanijiet oħra, differenti minn tagħna, il-fuq minn tagħna. Ejja. Imbagħad resaq lejn Betanja u Marta ħarġet tiltaqa' miegħu il-barra mir-raħal. Il-barra mir-raħal. U Marta xtejlu. Marta tesprimi ir-rabja li kellha, in-niket, il-frustrazzjoni li kellha f'qalbha. Dik is-sentenza li tgħidlu hija mimlija rabja, frustrazzjoni u niket. U tgħidlu kieku kont hawn, ħija ma kienx imut, hija ċanfira kbira ta' il-Ġesu. Kieku kont hawn, ħija ma kienx imut. Fejn bqajt? Għax ma ġejx mill-ewwel. Jekk kienu ħabibek, jekk tgħidlu tħobbna. U l-istess kelma tgħidlu Marija. Għaliex it-tnejn li huma jgħidu jista' jkun li tkellmu ma' xulxejn id-dar. Imma aktar minn hekk.
Għax din hija s-sejħa tagħna ta' kull wieħed u kull waħda minna, kull meta nitolbu. Imma kif Alla ma jismanix? Imma kif tlabt u ma samanix? Kif? Għax Alla mhuwiex dik il-magna li titfa' l-munita tafa sul-buttuna u toħroġ is-soft drink. Alla mhux hekk. Alla għandu l-paċenzja tiegħu, Alla għandu żminijiet tiegħu, Alla jismana, imma mhux kif irridu aħna. Meta Alla jismana, imma jagħtina meta jkun il-waqt. Alla ħares il-ġenituri jikkuntentaw illu liedhom malli joħolmu b'xi ħaġa, mhux hekk Alla ħares għax ikunu qegħdin jivvizzjawhom sew. Alla ma jimxiex hekk magħna. Stenna. U għaliex tistenna? Bil-mod. Imbagħad ħarġet Marija wkoll għaltu l-istess karba, il-karba tagħna, il-karba tal-umanità, Alla li jisu ma jismanix, Alla li jisu pas-sejf. Imbagħad marru ħdejn il-qabar u għaltu isma' ilu 4 ijiem mejjed, ilu 4 ijiem mitfun, diġà beda jrejjaħ. Issa. Mela issa nifhmu għaliex Ġesu baqa' jumejn oħra, għaliex ma samaħħihomx mill-ewwel, għax ma ġiex mill-ewwel. Biex ikun żgur li Lazzu kien mejjed. Il-lud kienu jemnu li sa 3 ijiem ir-ruħ kienet tkun ħada id-dol fuq il-qabar, fuq il-mejjed, jista' jilxoxta. Le, Ġesu joqgħod 4 ijiem. 4 ijiem kien mejjed żgur. Ġesu mhux ifej u ried imma jqajmu mill-imwiet. Mela għalhekk id-dewmien ta' Ġesu, għalhekk ma jismanix mill-ewwel, biex jagħtina xi ħaġa ikbar milli tlabna aħna. Kieku nemmnuha dil ħaġa. Għalhekk aħna ngħidu, ikun li t-tretien ta' x'in taf aktar minna x'għandna bżonn. Inti taf aktar minna, ikun li t-tretien. Malta tagħmel dik l-istqarrija sabiħa mulej jiena nemmen li inti l-Messija li bent Alla dak li ġie fid-dinja kemm sabiħa. U Ġesu jagħmel stqarrija oħra, jien il-qawmien u l-ħajja. Jien il-qawmien u l-ħajja. Kemm sabiħa din. Dinja hemmhekk rridu naslu dil-katekeżi tal-Ramadan. Ġesu huwa il-qawmien u l-ħajja. Imbagħad Ġesu jibkej l-umanità ta' Ġesu. Ġesu huwa bniedem bħalna. Jibkej, kommoss, ħarġlu dmuħ. Bekka dal-boħra fuq Ġerusalem, għax ma konvertiex, għax ma laqetux. Ġesu jibki għax xarana f'dan il-baħar imqalleb ta' qisu Alla li ma jismaniex, imma li Alla jismana. Fil-fatt, x'inimur quddiem il-qabar, jagħmel talba sabiħa lill-Missier u jgħidlu, Missier, inrodlu ħajr li smajtni, din talba unika. Ġesu mar jitlob lill-Missier mhux jgħidu isma' enni biex inqajjem lil Lazzu, le jgħidlu naf li smajtni. Tant hija kbira l-komunjoni ta' Ġesu mal-Missier li għandu garanzija li Alla ħajjisimgħu, li l-Missier ħajjisimgħu. Inrodlu ħajr li smajtni, kont naf li inti dejjem tismani. Imma qed dan minħabba n-nies li hawnhekk madwari biex huma jemmnu li inti bagħtni. Kif qalek Kajl Bleħenoli Lazzu, oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ bidejh u riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Żewġ affarijiet żgħar u nispiċċa. San Ġwanna hawnhekk qiegħed jippreżentana lil Ġesu f'diffikultà kbira. X'in id-diffikultà? Li hawnhekk fil-qawmien ta' Lazzu qed iħabbar il-mewt tiegħu u l-qawmien tiegħu. Ġesu qed iqajjem lil Lazzu imma minn hawn ftit ġranet oħra
ħajgħaddi mill-istess proċessu. Fil-fatt San Ġwan juża l-istess kliem. Il-faxex, il-qabar, il-blata. Diġà qed jippreparana għal mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U xi ħaġa oħra? Ħaġa tal-iskantament. Ġesu mar biex iqajjem lil Lazzru u l-Lut jonsbulu biex joqtluh. Ġesu mar biex jagħti l-ħajja biex iqajjem mill-mewt u l-Lut jonsbuh biex joqtluh. Bħalma jiġri lilek jekk tipprova tagħmel xi ħaġa tajba tlaqgħa fuq rasek. L-istess. Tajjeb. Ħa nispiċċaw hekk. Ġesu huwa l-qawmien u l-ħajja. Kif japplika għalina issa? Kif japplika għalina? Den, kif ħajqajjimna mill-mewt? Forsi ilek ħafna ma tqeħ. Oħroġ mill-qabar qed jgħidlek Ġesu. Mur qeħ. Forsi inti il-sir tal-vizzju. Minn hemm qed jgħidlek Ġesu. Oħroġ minn dak il-vizzju, ibda ħajja ġdida. Forsi kont miġġieled ma' xi ħadd ilek ma tkellmu snin. Minn hemm. Dan ir-randan ġej lejt. Għamel ħbieb. Ħadd mill-mewt. Ara ftit. Ġesu qed jgħidilna jien il-qawmien u l-ħajja min jgħix bija jgħix. Kif jgħix? Billi jsemmana l-kelma tal-Alla bħalma għamel Eżekiel fl-ewwel lezzjoni. Billi jagħtina l-Ewkaristija. Billi jagħtina l-komunità tal-insara, din hija l-ħajja tal-insara. In-nisrani huwa ħaj għandu dawn it-tliet affarijiet kbar. Il-kelma tal-Alla mimlija spiritu, il-ġisem ta' Ġesu li jagħti l-ħajja, il-komunità tal-insara. Jitolbu l-mulej illum biex jagħtina l-ħajja ġdida tiegħu. Ejju sanu bil-wiefa u nagħmlu flimkien l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher, dak li ma jidherx. U f'lej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmum natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-medmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina barra taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema u jitfu l-lemin tal-missier u għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu l-mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma jum weġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqal Marija waħda għal-maħfra ta' dnubiet. Ħuti eżis Alla ħalaqna biex ngħixu miegħu għal dejjem. Nisqallu l-fidi tagħna fi Kristu l-qawmien u l-ħajja tagħna waqt li nofru dawn it-talbiet tagħna u ngħidu mulej ħajja u qawmien tagħna ismana. Mulej ħajja u qawmien tagħna ismana. Għal-Knisja biex tiddefendi d-don tal-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissejl sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Mulej ħajja u qawmien tagħna ismana. Għal-bnedmin kollha li jaħdmu favur il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Għall-leżi sana mejtejn biex ikollhom sem mill-qawmien u l-ħajja ta' Kristu nitolbu. Għalina l-koll biex nożżu id-don tal-Ispiritu li rċevejna fil-mamudija li jagħtina garanzija li aħna se ngħixu għal dejjem nitolbu. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija tina li nożżu l-kelma tiegħek u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna tgħaddina mill-mewt tal-ħajja nitolbu. Ismana. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għeddihom it-talb tagħna.
Nitolbu għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fejk. Nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom għal dawk li jduru bihom nitolbu. Smana nitolbu mulej. F'dan ir-Ramadan nitolbu għall-insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u l-konverżjoni tal-medin bejn dak li huma mejtejn fid-dnub, ara fid-dnub il-mejjed. Għalhekk huwa mejjed, ara jgħaddu biex jgħaddu mill-mewt għal ħajja għal kelma ta' Ġesu. Nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, ħenna lina mulej u għatina l-paċi li tant għandna bżonn. Nitolbu. Ħanejdu flimkien Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sibu numru 3. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jorġob l-Alla l-Missier li jista' kollu. U Alla li tista' kollox ħati widen għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu it-tagħlim tal-fidi nisranija bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bħala bniedem veru beka lil ħabibu Lażru u bħala Alla li hu minn dejjem qajmu mill-qabr. Hekk ukoll li ħenna għalina l-bnedmejn u jagħtina ħajja ġdida bil-misteri qaddisa tiegħu. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem.
id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejt. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġuża u Luigi Zammejt u Mario Gawċi li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfrinna la tdaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-din. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tgħid tal-ġisem u d-dem għat-testija eħlisna l-ħtijiet kollha u minn kull ħasad żommni dejjem fid-din. Tħallina qatt ninfeħet minn. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares għal-ħajja. Insibu numru 2.
Fil-bankijiet hemm xi karti żgħar naħseb għal ringrazzjament, ħanidu ma' xulxejn. Nrodulek ħajl mulej tal-li sejjaħtilna għaddel fejjeq tal-kelma tiegħek għal sim tal-ħobs li jimla l-qalb u għal xirka waħda fil-Knisja. Nixtiequ narfu u napprezzaw l-imħabba u d-batija tiegħek għalina. Nixtiequ mpattulek għall-offiżi li kollna ngrati tfajna fuqek. Nitolbu li l-imħabba tiegħek lejna li deret qawwija fuq is-salib iġġeddet lil qalbna u l-ħajja tagħna u tikkonvertina bis-serjetà. Sawwa b'ħnientek fuq dil-miżerja. Għenna nerfgħu salibna kuljum u naħdmu biss għall-glorja tiegħek. Għenna nagħrfuk fl-oħrajn u għamilna messaġġiera tal-ħniena u t-tieba tiegħek magħna. Ħadkun Marija ommok u omna l-għajnuna u l-għalliema tagħna. Nitolbu. U Alla li tista' kollox li jenna li nitqadmu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu għodna dejjem fost il-membri tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu dawk it-tlieta Vamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju nofruhom għal bżonnijiet skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għal bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Ftit avviżi xkejkni l-lejla fl-4:09. Nitilgħu fuq l-olja ta' Ammar mal-isqof tagħna, hemm vija sagra sabiħa ħafna. Jekk tkun ix-xita kollox isiraw ġewwa. Importanti waqt li l-qudies ikompli fl-10 u l-11:15, l-aħħar qudiesa hawnhekk ħadkun fit-3 ta' wara nofsinhar. Għax ma nistgħux nagħmlu l-qudiesa tal-5 waqt li jkun hemm il-pellegrinaġġ fuq l-olja ta' Ammar. Il-jum tad-duluri nhar il-ġimgħa mmorru fil-parroċċi u nieħdu sehem fil-purċissjonijiet fuq l-olja ta' Ammar għaw grupp ta' ħaddiema se jitilgħu fis-6:15 ta' filgħodu nhar il-ġimgħa il-Via Sagra. Hemmhekk hemm qalb li rridu nżommuha tħabbad bil-karità għad-djar ta' tfal tal-istituti qed nagħmlu is-sawm b'karità fejn dawn l-Ursolini, is-sorjiet f'Malta jagħmlu dil-missjoni kbira ejjew mill-karità tas-sawm tagħna. L-aħħar ħaġa bħal-għada ġimgħa nibdew 3 ijiem ta' pritki tar-Randan. Ikun l-aħħar ċans. Hawnhekk fis-santwarju ma għamilniex eżerċizzi biex immorru fil-parroċċi. Imma se nagħmlu 3 pritki. Ħajamilhom l-isqof George Buġejja. Il-pjagi ta' San Franġisk, il-pjagi ta' Kristu u l-pjagi tagħna llum. Dettalji fuq il-bulettin intom ħerġin mill-Knisja. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj l-Alla. Nsibu numru 10. Sorry, da.